Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Id-din hawnhekk għaliex aħna nemmnu falla tagħna li jħobbna għax jagħtina ibnu. U din hija li mħabba kull darba li naraw meta niċċelebraw il-Quddisa. Ġesu mibgħut mill-Missier issakrifika ħajtu biex jaqqadna dejjem iktar miegħu. Ejjew nilaqgħu lill-Mulej f'din il-laqgħa qalb safja u għalhekk nitolbu maħfra ta' ħtijietna. Mulej, int il-kelma tal-ħajja, Mulej ħniena. Kristu, int il-ħobs tas-sema, Kristu ħniena. Mulej, int li mħabba u l-maħfra tagħna, Mulej ħniena. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Quddisa din nofruha għall-irwieħ tal-familja mifsud. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa, xejn muqaddis. Kattar fuqna ħrina tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina ħalli niqdew tajjeb bil-ġid li għaddi. Hekk li narfu nintrabtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien Mosè dar u niżel minn fuq il-muntanja biż-żewġ twavel tax-xhieda f'idejh, miktuba minn naħa u minn oħra. It-twavel kienu xogħol Alla u l-kitba kienet kitbet Alla minquxa fuq it-twavel. Malli Ġoswe samara tan-nies qal lil Mosè hemm ħoss ta' xi taqbida fil-kamp. Iżda Mosè wieġbu, mhux ħoss lajjat ta' rebħa, mhux ħoss lajjat ta' telfa, imma l-ħoss ta' lana li qiegħed nisma'. Malli qorob lejn il-kamp u ra l-oġol wisfin, Mosè xel bil-korla, tajjar it-twavel minn idejh u kissirhom taħt il-muntanja u qabad l-oġol li kienu għamlu u ħarqu fin-nar, saħqu sakemm għamlu trab u ħaltu mal-ilma u sqieħ lill-ulied Iżrael. U Mosè qal lil Aaron, x'għamillek dan il-poplu biex ġibt din il-ħtija kbira fuqu? Aaron wieġeb, tixex bil-qilla Sidi, intaf li dan il-poplu u miġbut għal-ħażen. Qaluli, għamlilna għallat li jimxu qudiemna għax dan Mosè, il-bniedem li tellana mill-Eġittu, ma nafux sar minnu. U jien qedtilhom min għandu xi deb jinżew jagħtihuli, imbagħad jintfajtu fin-nar u ħareġ dan il-oġol. L-għada Mosè kellem lill-poplu u qallu, għamiltu dnub kbir, issa nitlaħ dejn il-mulej għandi mnejn naqlalkom il-maħfra. Għalhekk Mosè reġa' marant il-mulej u qallu, dan il-poplu għamel dnub kbir għax għamlu Alla tad-deb. Issa jekk trid taħfrilhom, aħfrilhom, imma jekk ma taħfrilhomx, ħassarni mill-ktieb li inti ktibt. Il-mulej wieġeb il-Mosè, mill-ktieb tiegħi jinħassar lill-bniedem li jidneb. Mur issa, mexxi l-poplu għalfejn qedlek. Ara, l-anġlu tiegħi jimxi quddiemek, iżda jasal jum meta nżurhom u nikkastigahom għal nubithom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb, roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Għamlu oġol ħdejn il-ħoreb, imu xbija tal-metal imdewweb, bidlu l-Alla l-glorja tagħhom ma' xbija ta' gendu sikol il-ħaxix. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. U nsew l-Alla li salvahom li għamel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu, eġubijitu fl-art ta' Ħam
ħwejjeġ tal-biża fil-baħar tal-qasab, roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Kien għamel ħsieb li jeqridhom li ma kienx għal Mosè il-mażul tiegħu li waqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jeqridhomx. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Għaxrit il-missier u lidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġab lil-folla parabola oħra u għalilhom. Is-saltna ta' smawiet tixbaħ l-żerrija tal-mustarda li wieħed raġel ikun qabad u żeraħħa fil-għalqa tiegħu. Hija ta' bilħaq l-iżgħar waħda fost iż-żriera kollha. Iżda meta tikber tkun l-akbar waħda fost il-ħxejjex u ssir siġra. Hekk li l-asafar tal-ajru jiġu jbejtu fil-frijej tagħha. Għalilhom parabola oħra. Is-saltna ta' smawiet tixbaħ lil ftit ħmira li waħda mara tkun qabdet u ħaltet ma' 3 sigħat sa ma tkun qolet l-aġina kollha. Dan kollu Ġesu qal bil-paraboli n-nies u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom biex hekk iseħħ dak li kien jingħad permezz tal-profeta meta qal: niftaħ fommi bil-paraboli, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija sa mit-twaqqif tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Dolodu il-qari li smajna jagħtina għażla x'namlu għaliex minn ġenb hemm l-infedeltà tal-poplu talla. Jiġifieri dak il-poplu maħbub għax magħżul minn Alla, ħelstu mill-jasar tal-Eġittu u x'inkien fid-deżert kien għamel ukoll patt illi dak li jgħid il-mulej jagħmluh. Ġara kif smajna illi meta Mosè tala fuq il-muntanja biex jirċievi l-10 kmandamenti, l-10 kelmiet, il-poplu ittradixxa lil Alla u għamel Alla fals, dak il-famuż oġol tad-deb li il-poplu qal dan huwa Alla tagħna. Mill-banda l-oħra, bil-Vanġelu smajna li s-saltna tal-Alla jiġifieri il-kelma ta' Ġesu jew aħjar il-persuna ta' Ġesu min jilqaħħa anke fidi żgħira imma jilqaħħa bis-sinċerità tagħti ħafna frott. Issa aħna nagħmlu parti mill-poplu tal-Alla u l-poplu tal-Alla kemm l-Antik Testament u nistgħu ngħidu anke tal-Ġdid Testament xi kultant anke l-poplu tal-Alla jew aħjar il-membri bħalna xi kultant nistgħu ngħidu li nemmnu f'Alla tagħna imma mbagħad naġixxu b'mod differenti. Fl-Antik Testament il-profeti sikwit kienu jisqu man-nies mal-poplu jgħid dan il-poplu Alla kien jgħid dan il-poplu jonorani bil-fom biss imma qalbu hija imbeda minni. Nagħmel domanda eżatt bieb. Alla ta' Ġesu Kristu jista' jgħid li jien infaħħar il-mulej fommi imma bl-azzjonijiet tiegħi inwarbu? Jien naħseb li din hawnhekk jew dawk li din isegwu permezz tal-mezzi soċjali
naħseb għandna rida tajba li nħallu is-saltna talla is-salta f'qalbna. Għax kieku ma ħaniex hawnhekk, kieku ma niftħux it-television biex nisimgħu din il-quddisa minn dan is-santwarju, hija sinjal tajjeb. Però din l-istedina li Ġesu jagħmlilna li jrid jiżra kontinwament iż-żerrija tal-kelma tiegħu, irridu noqogħdu attenti biex inkabruha. U dak il-ħażen ta' madwarna u dak li naraw tinfedeltà madwarna m'għandux jikkondizzjonana. Lanqas id-djufijiet tagħna m'għandhom inaqsu l-fiduċja f'Alla għax fejn hemm id-djufija tagħna tidħol il-ħnina, il-maħfra, l-imħabba tagħna. Għax Alla veru fil-Vanġelu jgħidilna kunu perfetti kif hu perfett missierkom. Imma Ġesu jaf illi aħna bnedmin tal-laħam, tad-dem u l-laħam, jiġifieri nistgħu noqsu. Però bnedmin ukoll maħbubin minn Alla għax magħżulin minnu biex nagħmlu parti mill-Knisja, nagħmlu parti mill-poplu tal-Alla, ifisser li hemm ukoll ir-rida tajba. U għalhekk bħala nsara rridu nieħdu ir-responsabilità tagħna. Il-wegħdi li jagħmel Ġesu permezz ta' dawn il-paraboli illi ftit bħal dik iż-żerrija żgħira miżruha f'qalb sinċiera tagħmel ħafna frott. Għax Alla huwa li jkabbar fina l-imħabba, Alla huwa dak li żera wkoll it-tjubija tiegħu fina. Issa sta għalina illi inkomplu niżviluppawha, inkabruha, u nippruvaw nagħmlu l-frott. Xi frott nistgħu nagħmlu? Għatta l-karità, għatta t-tjubija, relazzjoni sabiħa ma' dak ta' madwarna, anke fejn hemm diffikultajiet fir-relazzjonijiet tagħna mal-oħrajn. Għaliex l-affarijiet tajbin, l-affarijiet sbieħ ma jsirux jekk mhux bitbatija. Maħniex kompjuter illi kemm tafas buttuna u jagħtina r-risposta, imma aħna dejjem ittentati mill-ispirtu tal-ħażen biex ma nwattqux ir-rida tagħAlla. Mentri Alla wkoll jagħtina grazzja li nisimgħu l-kelma tiegħu, nagħmluha tagħna u nħalluha tagħmel il-frott. Ejja allura kif bdejna din il-ġurnata b'din il-quddisa inħallu l-ispirtu tat-tjubija ta' Alla jaħdem fina biex matul il-ġurnata ikollna ċans nagħmlu qatt ta' karità, qatt ta' mħabba, qatt ta' ġenerosità, qatt ta' ħnina ma' dawk li ngħixu bihom. Jalla l-mulej ikompli kabbar fina is-saltna tiegħu. Il-mulej jaf aħna x'nixtiequ u jagħtina dak li għandna tassew bżonn. Irresqu qudiemu dawn it-talbet tagħna nitolbuh fil-waqt li ntennu. Iqaf mulej mal-poplu tiegħek, iqaf mulej mal-poplu tiegħek. Għall-Knisja sabiex tkun fid-dinja preżenza ħajja ta' saltna ta' mħabba u l-ġustizzja li Ġesu ġie jinnawgura bil-kelma u bl-eżempju tiegħu nitolbu iqaf mulej mal-poplu tiegħek. Għas-soċjetà tagħna illi ngħidu xi kultant li tilfet is-sens tal-valuri insara sabiex il-progress ekonomiku u xjentifiku ma jfixkilx milli tfittex u tippromovi dejjem il-valuri morali, spiritwali u kristjani nitolbu. Iqaf mulej mal-poplu tiegħek. Għal-ħutna li jħossuhom weħidhom u abbandonati minn kulħadd. Sabiex jiftakru li l-mulej ma jinfihom qatt permezz ta' nies twajba bħalna nitolbu. Għalina
biex nemmnu fil-qawwa tal-Ispirtu Santu li jagħti l-ħajja u jsostni l-attivitajiet u l-proġetti ta' din il-komunità. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il Signore oggi ci invita di prendere la nostra responsabilità alla chiamata che ci fa per far parte del suo popolo. Preghiamo il Signore che ci dia la potenza e l'amore della sua parola perché possa far fruttificare il bene nella nostra vita e con il rapporto buono con tutti. Preghiamo, nitolbu, jafmu lej mal-poplu. Ir-res u kol it-talb ta' dawk li jitolbuna, nitolbu għalijom minn dan is-santwarju. Iħossu l-bżonn ta' prezenza ta' Omna Marija. Jalla aħna wkoll nħossu fina spiritu ta' ulet Alla u ulet Marija nitolbu. Ir-res ukoll fl-aħħar l-intenzjonijiet personali tagħna. Mulej, il-grazzja tiegħek tenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna u d-dawl tiegħek idawwal il-mixja tagħna f'din id-dinja sa ma naslu għandek fejn intejx u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-għamu lej l-offetti li għedin għamlulek fuq dal-altar bil-ġili tajna bil-kiftuwa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel dawn il-misteri tas-sema li għattuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-għajna tas-sema bi Kristi Siku. Il-mulej ma'kom, nerfu bidna fuq, iġubħar il-mulej għall-għal. Sewwa u xira ta' sew u lej sera Alla ta' dejjem għollu tajja kuta dik għasalla f-sultana di dolori u f'kull situazzjoni tal-ħajja u l-għodu l-għal. Għaxi f-ġiba tiegħek laqtu b'nida u għala li bil-ġustizja tiegħek jikkondannatu fil-ħina tiegħek ukoll fejn bi Kristi. Tiegħek ifahmu l-għobor tiegħek għalbi għal-Kristi. Fil-kemma tagħhom għal ikollu l-Sultana waqt il-qima bil-Ġennule għaddis. U Alla tal-Eżerċitu ma wefudar għalija l-Dollu Santa Filolta Mirek il-Lej fil-Lej Santa Filolta
Qaddis ta' sewwin mulej il-tilani ta' Murtis. Qaddes għalhekk jitolbu dal-offerti bil-barka tal-Spiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dan ta' Sidna Ġesu. Li meta kien se jingħata biex jingħata bħal-ħoss u jagħti l-ħajja qasam tal-xibbi tiegħu u għad kullu u kullu kollu għax dan huwa ġisem li jingħata għalina. Ekku kol wara dik l-aħħar kaġġ reġerat il-ħaj tal-xibbi tiegħu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mettijek mulej, nxandru bil-fer għaw mentijek, nistennajk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek, aħna unamlu dan tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħaj, għaxoġbuk til-għana għawn u dimek biex naħduk. Mitċa kontani tolbu l-Spiritu Santi għadna f'ġisewijiet, li jinna nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof Anton, mal-Ministru u l-poplu li jid-ksib talik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek tal-familja mifsud li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli San George Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infarruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien li tolbu kif jallimna Ġesu. Missierna li jinti fismawe, jitqaddes ismu, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jiddoflar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la d-daħannex fi ġrib iżda rizda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fi tiba tijak il-paċi fi żminna, biex nkunu ħirsa dejjem middu u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem, natikom islem tiegħek. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slemu laqda li jintrid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħarruf Alla li tnaħħi d-nubet ta' dinja ħenna li. Ħarruf Alla li tnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħarruf Alla tina. Danu Ġesu, danu dak li naħħi id-nubet ta' dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu ħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier li benu l-Ispirtu Santu. Nitolbu, qarbinna mulej bis-sagrament tas-sema li ju tifkira tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li ju ta'unna bimħabba blajes ikun jiswa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Qabel ma nirċivu l-barka tal-aħħar, namlu talba flimkien lill-Madonna ta' Pino biex Marija tkun għalina dik l-om li tigwidana fit-triq it-tajba biex nieħdu ir-responsabilitijat kristjani fil-ħajja tagħna, speċjalment li nħallu l-Ispirtu tal-Alla joħloq fina frott ta' mħabba fir-relazzjonijiet tagħna mal-proxmu. Għalhekk ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirke inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġiftieħ Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlobalina metimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għandna avviż. Nhar l-erba' li ġejja, 30 ta' Lulju, fil-qudisa tas-6:30 se jkun hawn konċelebrazzjoni fl-anniversarju tal-mewt ta' Dum Michela Attard li hu mitfun ukoll f'dan is-santwarju. Il-konċelebrazzjoni se jmexxija l-Isqof Anton Tewma. Il-qudisa tkun fis-6:30 ta' filgħaxija nhar l-erba'. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.